Il-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS tinvestiga 200 rapport fix-xahar qabel tistabbilixxi għandix toħroġ care order. Fil-programm Ras Imbras fuq TVN Plus, il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti qal li s-sena li għaddiet inħarġu bejn 35 u 50 care order. L-ewwel obbligu tagħna huwa li ngħinu lill-familji jgħixu ta' familji. Ġifieri waqt li hemm naqra stigma fuqna li nieħdu tfal, dik hija l-aħħar ħaġa li nagħmlu. Is-Sur Grixti qal li l-proġett pilota tal-home-based therapy li nbeda fl-2017 qed iħalli l-frott. Kieku m'hemmx il-home-based family therapy, kieku n-numru ta' care orders jirdoppja. Ġi minn 50, jiġi 100. Fit-sena, Ġin notat li l-maġġoranza ta' rapporti f'dan ir-rigward huma kaġun ta' nuqqas ta' ħila fit-trobbija. Eżempju, Ma jistax ikun tiġi mix-xogħol bil-kemm tiekol ma' tfal u tdabbar rasek barra tmur il-każin, tmur tagħmel xi hobby jekk inti ġenitur responsabbli, imbagħad tiġi tgħidli għax it-tfal aħna qed naraw fenomenu bħalissa ta' ġenituri l-tfal tagħhom saru teenagers u qed jgħidu ma nistax ilħaq magħhom ta' ma nafx insib kaptu tagħhom għalfejn. Għax fi snin bikrin ta' trobbija ma bbondjawx ma' tfal. L-intervista trattat anki l-vjolenza domestika u l-inkjesta indipendenti dwar il-mewt ta' Nicolette Girxi. L-FSWS taqbel ma' rakkomandazzjoni li jiġi offrut risk assessment dejjem lil kull vittma. Għandha tkun mandatorja bil-liġi, però il-persuna bħala dritt li tażel li ma tagħmlu. Is-sena li għaddiet l-FSWS daħlilha 1500 rapport dwar vjolenza domestika u fl-2024 ukoll mis-servizz Stop offrut mill-appoġġ b'terapija l-aggressuri biex jikkontrollaw lilhom infushom lestew il-programm 5. Is-Sur Grixti appella lill qorti biex tirreferi lin-nies aktar għal dan il-programm.